Il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar jikkonferma li l-Gvern għadu il-bogħod milli jsolvi n-nuqqas ta' sodod fil-Mater Dei. Il-problema ilha tippersisti b'mod serju minn Jannar li għadda. Dak iż-żmien il-Ministru tas-Saħħa iġġustifika l-problema billi qal li n-nuqqas ta' sodod fil-Mater Dei hija kkawżata miż-żieda fin-numru ta' pazjenti li daħlu l-isptar ibatu mill-influwenza staġjonali. Issa ddew 5 xhur u l-problema ta' nuqqas ta' sodod fil-Mater Dei baqa' tmur allar, bil-konsegwenza li pazjenti qed iqattaw sigħat twal jistennew fuq stretcher fil-kurutur sakemm jingħataw sodda. Iżda il-Ministru Cassar jgħid li l-Gvern għadu jrid jibda jistudja dwar din il-problema. Issa beda l-istudju għax issa huwa żmien li tibdi għax l-isptar mhux jiftaħ l-għada filgħodu tara kemm qed jintużaw, issa għadda biżżejjed żmien biex dan l-istudju jibda jsir. Fl-aħħar jiem ħareġ kif il-pazjenti li jkunu waslu biex jitilqu mill-isptar mhux ser jitħallew aktar jistennew fis-sodda imma minflok f'kamra li sa issa kienet tintuża bħala fwajjer. Ġie deċiż ukoll li l-pazjenti mill-ITU jagħmlu spazju għall-oħrajn billi jitpoġġew fis-swali tal-operazzjonijiet minkejja li fihom ma jkun hemmx infermiera speċjalizzati fil-kura intensiva.